Il-Prim Ministru Roberta Bela żar żewġ ċentri għal ħarsien ta' tfal li fl-aħħar xhur raw investiment sostanzjali bilan li joffru l-aqwa ambjent lit tfal li jattendu fihom. Is-servizz ta' Childcare B'Xejn, introdott minn Gvern Laburista, baqa' kull ma jmur jissaħħaħ u llum huwa meqjus bħala wieħed mill-aktar servizzi ta' sostenn għal familji, partikolarment dawk li jaħdmu. Fl-ewwel żjara fiċ-Childcare Center Little Treasure f'Ħażabuġ, is-Sinjura Charmaine De Bono spjegat lill-Prim Ministru dwar l-opportunitajiet fis-settur u qaltlu li fetħet it-tieni ċentru minħabba d-domanda u l-ħtieġa ta' investiment kontinwu f'servizz ta' kwalità. Il-Prim Ministru akkumpanjat mill-membru parlamentari Malcolm Paula Ġużgalja sema kif b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 dan iċ-ċentru qed ikopri firxa wiesa ta' servizzi u riżorsi essenzjali biex jagħtu l-aqwa esperjenza edukattiva lit-tfal. U sema l-benefiċċji ta' dawn iċ-ċentri anke meta wieħed ħares lihom id ma' miżuri oħra pa' tapering tal-benefiċċji u l-in-work benefit u rimarka kif il-privat qed ikompli jinvesti biex flimkien mal-Gvern isaħħaħ dan is-servizz. Fil-fatt, fit-tieni żjara akkumpanjat mill-membru parlamentari Davina Samut-Hili, il-Prim Ministru żar iċ-Childcare Center Quadis fl-Imrieħel li b'investiment ta' €300,000 qed joffri servizz lil madwar 70 tifel u tifla. Is-Sinjura Christine Camilleri spjegat li l-investiment huwa maħsub biex ikun ta' servizz għal ġenituri li jaħdmu fil-viċinanzi. Il-Prim Ministru refera l-irwol li dawn iċ-ċentri u l-professjonisti li jaħdmu fihom għandhom fil-ħajja ta' dawn it-tfal fi snin meqjusa bħala kruċjali fl-iżvilupp ta' ċkejknin u għatenna li s-sistema se tibqa' tassigura li jkun hemm l-ogħla standards. Il-Prim Ministru ringrazzja lill edukaturi u ħaddiema kollha tas-servizz li joffru lit-tfal u ħeġġiġhom ikomplu jitħarġu f'korsijiet edukattivi biex jimxu l qudiem fil-karriera tagħhom.